Fil-Palazz ta' Sant'Anton laħqet il-qofol tagħha il-ġimgħa tal-Ġustizzja Soċjali b'serata taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono li matula 3 persuni u NGO ġew rikonoxxuti għall-impenn tagħhom favur il-ġustizzja soċjali. Preżenti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' Sara, id-deputat Ivan Bartolo u diversi personalitajiet oħrajn. Is-serata ġabet fit-tmiema ġimgħa ta' attivitajiet organizzati għat minn sena konsekuttiva mill-Partit Nazzjonalista fuq inizjattiva ta' Shadow Minister Ivan Bartolo. Lejn tmiem is-serata il-Premju Ġustizzja Soċjali kien ippreżentat mill-President ta' Malta lil Father Hilary Taliaferro, Kenneth Vella u Marija Vidal, kif ukoll is-Soċjetà Maltija tas-Salib l-Aħmar. Fil-fatt dawk ippremjati mill-Premju Ġustizzja Soċjali 2026 ġejjin minn oqsma differenti li b'xi mod jew ieħor imissu mal-qasam soċjali f'pajjiżna. Fid-diskors tagħha matul din l-okkażjoni, il-President ta' Malta aċċenat fuq l-importanza li s-soċjetà għandha tieħu ħsieb l-individwi kollha fih ħdana u tiżgura li ħadd ma jibqa' lura. Matul l-attività waslu wkoll messaġġi tal-okkażjoni mid-deputati Carme Fsud Bonnici u Carmelo Abela.